Fl-aħħar 6 xhur tas-sena li għaddiet l-Awtorità ta' Malta dwar il-komunikazzjoni l-MCA innutat tnaqqis fl-ilmenti li rċeviet. Dan ħareġ propju minn ċifri uffiċjali fejn juru kif dan il-perjodu meta mqabbel ma' 6 xhur ta' qabel l-ilmenti naqsu bi 23%. L-istudju li sar għax-xhur ta' bejn Lulju u Diċembru tal-2021 juru kif l-Awtorità rċevit 85 ilment. Minn dawn 75% kienu fuq is-servizzi tal-komunikazzjoni elettroniċi bħal mobile, linja fissa, internet u televiżjoni, filwaqt li 25% kienu dwar is-servizzi postali. L-MCA qalet kif 98% minn dawn l-ilmenti ingħalqu fi żmien 20 jum tax-xogħol. L-Awtorità rċevit ukoll 276 talba l-informazzjoni dwar diversi kwistjonijiet relatati mas-settur regolat mill-Awtorità. L-istatistika tal-ilmenti turi li l-kwalità tas-servizz tibqa' l-aktar tip komuni tal-menti li tirċievi l-Awtorità b'44 ilment irrappurtati. L-iktar kwistjoni komuni relatati mal-kwalità tas-servizz kienu dwar customer care b'20 ilment u ħsarat fis-servizz b'12 ilment. L-MCA rċevit ukoll ilmenti oħra li jinkludu kwistjonijiet bis-servizz tal-mobile waqt li l-konsumatur qiegħed barra minn Malta dwar il-veloċità tal-internet, l-installazzjoni, dwar il-problemi bl-aċċessibilità tas-servizz u anke dwar top-up. Kull kategorija minn dawn kellha żewġ ilmenti. Żewġ ilmenti oħra kienu dwar is-servizz tal-email u l-linja fil-mobile. L-Awtorità tal-Komunikazzjoni rreġistrat ukoll ilmenti oħrajn li kienu dwar il-kontijiet, terminazzjoni tas-servizz jew tibdil fis-servizz u kwistjonijiet kontrattwali. Min-naħa l-oħra l-MCA rreġistrat 21 ilment postali matul l-aħħar nofs tas-sena l-oħra. Intant fi stqarrija l-Awtorità qalet li ġabet dawn il-każijiet għall-attenzjoni tal-fornituri tas-servizz sabiex ikunu jistgħu jinvestigaw aktar il-kwistjonijiet imqajma u jindirizzaw kwalunkwe kwistjoni kif xieraq.